Il-budget jelenka numru ta' inizjattivi li l-Gvern qed jieħu u oħrajn illi se jkun qed jieħu fi żmien illi ġej sabiex jattira aktar investiment u talent lejn Malta bil-għan illi jkollna ekonomija globali, proattiva u fuq quddiem fl-innovazzjoni u l-idejat. Malta trid tfittex li tattira mhux biss investiment iżda wkoll talent li jġib miegħu valur miżjud u jolli fuq kwalità tal-ħajja u l-ekonomija ta' pajjiżna. Huwa f'dan il-qafas, Mr. Speaker, li l-Gvern huwa determinat li jniedi l-Individual Investors Program. Program ta' ċittadinanza b'investiment li poġġina fuq quddiem f'dan il-qasam flimkien ma' pajjiżi oħra bħal Kanada, il-Portugal, il-Belġju u Singapore fl-attrazzjoni ta' persuni tal-ogħla kwalità. Huwa faċli, Mr. Speaker, li wieħed ibeżza iżda dan il-pajjiż rebaħ l-isfidi meta ma beżax. Il-Gvern għandu lan illi permezz ta' dan il-programm joħloq Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp fejn pajjiżna jista' jerġa' jibda jfaddal il-flus. Fit mal-Individual Investor Program tnieda il-Global Residence Program. Bil-Gvern jgħid li l-isforz biex tinbih aktar proprjetà high-end irid ikun wieħed aktar ikkoordinat mod simili kif jiġri fil-qasam tas-servizzi finanzjarji permezz ta' Finance Malta. Il-Gvern jemmen illi l-aqwa mod kif jinħoloq il-ġid huwa permezz tas-settur privat. Bis-settur privat fl-aħħar xhur jirreaġixxi mod pożittiv għal proġett tal-enerġija, l-espressjoni ta' interess ta' shipbuilding, tal-cruise liner terminal, tal-casinos, tal-proprjetajiet tal-Gvern u riklamazzjoni tal-art. Il-budget jipproponi wkoll illi l-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali jibda diskussjoni dwar strateġija nazzjonali għat-tisħiħ ekonomiku. Il-Malta Enterprise sa nofs is-sena d-dieħla se tlesti proġett ta' tisħiħ bil-Gvern jalloka 15 miljun euro u nofs sabiex din issostni l-ħidma tagħha biex tippromuovi l-investiment barrani u Malti. Is-settur finanzjarju wkoll jibqa' pilastru ewlieni għall-ekonomija Maltija waqt li fil-qasam ta' l-industrija tal-lob il-Gvern se jissokta bil-ħidma tiegħu biex pajjiżna jsir ħabb għall-lob diġitali. Wara li estenda l-iskema tal-Jeremy għall-intrapriżi żaru medji b'investiment addizzjonali ta' 2 miljun euro, il-Gvern se jkun qed jerġa' jdaħħal l-iskema Microinvest. Permezz ta' din l-iskema intrapriżi żgħar u self-employed se jingħataw aktar għajnuna għall-investiment eligibbli permezz ta' kreditu fit-taxxa ta' 45% tal-ispiża. F'għawdex il-kreditu se jkun ta' 65%. Fil-budget il-Gvern jesprimi wkoll it-tħassib tiegħu dwar l-allegat livell qoli ta' interess u charges li bih qed jingħataw il-faċilitajiet bankarji lill-kumpaniji. Għalhekk appella lill-Awtorità Servizzi Finanzjarji u lill-Awtorità tal-Kompetizzjoni sabiex jeżaminaw din is-sitwazzjoni. Fid-diskors tal-budget issir referenza wkoll għall-att dwar in-negozju tal-familja u ċaqliq tal-Monti tal-Belt lejn triq l-ordinanza. Il-budget jinkludi wkoll numru ta' miżuri intiżi li jsaħħu s-suq tal-proprjetà u jinċentivaw is-suq tal-kera. Dawn il-miżuri jinkludu l-għażla lil persuni li għandhom dħul mill-kiri ta' proprjetà residenzjali li japplikaw taxxa finali ta' 15% ikkalkulata fuq id-dħul gross tal-kirja. Dawk il-persuni li se jkunu qegħdin jixtru l-ewwel proprjetà tagħhom se jkunu eżentati milli jħallsu 3.5% taxxa fuq l-ewwel 150,000 euro. Din il-miżura mistennija tagħti spinta lill-industrija tal-proprjetà u tgħin li x-xerrejja żgħażagħ jiffrankaw aktar minn 5,000 euro fuq xiri ta' l-ewwel residenza tagħhom. Se tkun implementata wkoll bidla fis-sistema ta' valutazzjoni tal-proprjetà fejn se titneħħa s-sistema tal-perit tal-Gvern.